attivitajiet ta' tagħlim dwar l-emerġenza u fejn wieħed għandu jċempel għal dawk li daħlu l-belt Valletta s-Sibt filgħodu. Numru ta' tfal nataw diversi sfidi mill-protezzjoni ċivili billi użaw l-apparat attività n-nar fost oħrajn. Min-naħa l-oħra l-adulti ġew malma kif jitfu n-nar f'każ ta' emerġenza u kif għandu jiġi użat il-fire extinguisher. Dawk preżenti setgħu jitlu jaraw ġewwa ta' ambulanza, ta' fire engine u karozza tal-pulizija filwaqt li nataw l-opportunità li jużaw l-apparat tagħhom fosthom is-sirena. Tkellimna mal-Maġġur Dunstan Camilleri fejn qalilna dwar il-ħidma tagħhom. Tidħol telefonata normalment fil-112 u neħdu aħna l-control room tal-pulizija u minn hemmhekk imbagħad nistana immexxu telefonata lejn fejn hemm bżonn jekk hu każ ta' nar tiġi informata civil protection, jekk hu każ li jkun hemm bħalma normalment ikun hemm fuqna dak li huwa inċident stradali, tiġi informata l-istaff tal-Mater Dei u mbagħad imorru hands on deck aħna taqsima ta' traffiku nikkoordinaw kif ukoll ikun hemm bżonn nagħlqu toroq u mmexxu traffiku. In-nies ġew murija wkoll kif jagħtu l-ewwel għajnuna u wieħed x'għandu jagħmel jekk ikollu bżonn iċempel l-ambulanza. Il-protezzjoni ċivili kellhom magħhom ukoll uħud mill-klieb tagħhom fejn nataw diversi sfidi. Beda jingħatu wkoll biex wieħed jagħti d-demm biex isalva ħajja u wkoll tingħata kilwa fejn hu possibbli.